Nselmilkom eżis il-paċi tal-Mulej tkun dejjem ma'kom mal-familja kollha tagħkom. Ekku, nixtieq li għadni kif tfajt l-iskeda dwar il-qaddisa kbira Santa Teresa tal-Bambin Ġesu li għandha ħafna x'tallimna u jkollok xi ċans isma'hom. Tfajt l-iskeda li kont għamilt fuq Radio Marija fit-2019 li kienet mill-Lulju sa Settembru. Mbagħad komplejt għax kont qed naqra mill-ktieb storja ta' Ruħ qaddisa ta' 24 sena mietet di. Għandha storja verament ħelwa. Issa sa nitfa' l-iskeda li kont għamilt komplejt fuq Radio Marija minn Ottubru sa Novembru. Jien qed nitfagħhom u jkun hemm intom xi ċans. Forsi jinnaf tok xi ħaġa dwar din il-qaddisa għax sabiħta li naqraw fuq il-quddisin, mhux biex nagħmlu bħalhom, biex jgħinuna għax dawn il-qaddisin mhux kienu qaddisin, kienu nies bħalna li ħadmu fuqhom infushom anke ċertu karattru. Taraw Tereżina kellha ċertu karattru għal-bidu kemm talbet u l-istorja fil-miliet kien meta hija irnexxiela tagħmel taqbida u tirbaħ lilha nfisha u din illum hija hemmhekk titfanna l-ward kuljum qiegħda ħdejn Ġesu il-qaddistana. Għadni kif tfajtilkom illum fuq ix-xorts għax dawnkom qed ninduna li jiena meta nitfa' ftit twil tarawh forsi, imma mhux tisimgħu, isimgħu naqra. Imma x-xort orrajt jitlu jiġru jum tfajt fuq l-Ewkaristija. Araw, dat Ġesu li kbar, the greatest miracle, Jesus, ħalla li nifsu. Xejta ostja, jinsab ħaj, ma jidirx, imma hemm qiegħed ħaj, jisimak, he is hidden, imma hemm qiegħed preżenti. Emmen, kelmu, bonġu Mulej, kemm nixtieqek tgħin illum. Misħana Mulej għajna għan is-sapportijata u għaddit nemusa diex fija din nemusa. Mulej, għajni ħanamel kollox kif tixtieqni inti. Nsellimlek il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Se nitfa' l-iskeda li semmejtilkom dwar Santa Teresa. Il-paċi.